Ma kienx faċli, kien hemm mumenti meta bkejt, kien hemm mumenti meta rid tinneħħi ħajti bidejja. Lejlet il-jum dinji għat-Temp Team, il-preżentatur Malti Ivan Gaffiero tkellem dwar il-vjaġġ xejn faċli li għadda minnu sa minn meta kien tifel xkejken. Meta kien diġà jaf li rid karriera pubblika, iżda kien ukoll konxu li t-Temp Team seta' jkun ta' impediment għal dak li xtaq. Mad-daqqatajn, meta wieħed jaraħ fuq il-palk jew jisimgħu fuq ir-radju, forsi dak li jkun ma jindunax. Iżda Ivan ħadna lura għal żmien meta kien isiba diffiċli biex ilissem kelma. Meta kelli 9 snin, fju minnhom salt wieħed bdejt intemtem, ġifieri quddiem in-nies hekk u tipo x'kienet dik isa xokk li inti trid toħroġ il-kliem ma tistax, kienet naqra panik kemm għalija u anke għan-nies li kienu qegħdin miegħi. Tipo ġaralu t-tifel pereżempju, kienet kundizzjoni ta' Temp Team. Tkellem dwar l-aktar esperjenza qarsa li għadda minna fiż-żożija tiegħu. Kont għadni żgħir fl-età ta' 17 sena kont batt applikazzjoni biex ituni opportunità bħala preżentatur fuq wieħed mill-istazzjonijiet wieħed li kellna fuq l-istazzjon tal-televiżjoni u anki radju, però ħabba il kundizzjoni ma żlunix. Din l-esperjenza ma qatatlux qalbu milli jkompli jiġġieled għal dak li minn dejjem ried u għal daqstant beda jħares lejn il-ħajja mill-lenti iktar pożittiva. Huwa jgħid li l-kura għat-Temp Team saba billi żamm kalm u fittex iskiet u kellu dan l-appell għal qraba ta' dawk bil-kundizzjoni bħal tiegħu. Aċċetta il-difett li għandek fil-ħajja ħadd mhu perfett, jiġifieri żgur li ħadd mhu perfett, però jiena nemmen illi maż-żmien mod speċjali dawk li għandhom it-tfal b'din il-kundizzjoni u hekk, it-tfal ħajaslu.